Min Bormla, is-sit illum.com.mt niżel issa Birzebbuġa kif qed induru diversi lokalitajiet f'jum l-elezzjoni ġenerali tal-2022. Birzebbuġa tagħmel parti mill-5 distrett elettorali illi jinkludu wkoll il-lokalitajiet ta' Ħal-Kirkob, l-Imqabba, Ħal-Farruġ, il-Qrendi, Ħal-Safi, iż-Żurrieq u Bubaqra li hija żona fiż-Żurrieq. Tajjeb illi ngħidu li dan huwa distrett illi lejh qed iħarsu ħafna għalfejn qed ikun imsejjaħ fil-fatt id-distrett tal-Mexxejja. Il għaliex fuq dan id-distrett qegħdin jikkontestaw kemm il-Prim Ministru Robert Abela u anke l-Kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Grech għalhekk għada waqt ikun għaddejla tal-voti wieħed ikun jista' jqabbel kemm ġab wieħed u kemm ġab l-ieħor. Ħankunu qegħdin nagħtu ftit dettalji tal-voti u ta' dan id-distrett fil-fatt voti eliġibbli ġifieri hawnhekk ħajjivvutaw 26,360 persuna. Baqgħu ma nġabrux minn dan id-distrett 694 vot. Ħanatu ħarsa issa lejn il-kandidati ta' dan id-distrett għaw żewġ kandidati għal partit Abba, Radu George u Antonja Gawċi għall-ADPD. Ħarġet Melissa John Begley u mbagħad il-Partit Laburista għandu 9 kandidati li huma dawna. Owen Bonnici, Gianluca Kutajjar, Stephen Strinzo Azzopardi, Giulia Farrugia Portelli, Jean-Claude Mikallef, Robert Abela, Joseph Mario Sammut, Omar Farrugia, Miriam Dalli. Għal-Partit Nazzjonalista mbagħad 6 kandidati li huma Stefan Karwana, Francine Farrugia, Bernard Grech, Stanley Zammit, Anthony Bezzina, Owen Xiberras u għal-Partit Popolari joħroġ Clint Kalleja. Ġara fl-aħħar elezzjonijiet hawnhekk f'dan id-distrett li huwa distrett li l-Partit Laburista dejjem ġab maġġoranza fih. Fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 id-distak bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista kien ta' 7,539 vot favur il-Partit Laburista. Dan id-distak issarraf fi 3 deputati għall-Partit Laburista u 2 deputati għall-Partit Nazzjonalista. 3 għall-Partit Laburista, 2 għall-Partit Nazzjonalista. Kif qed taraw warajja l-iskola illi fiha għaddejja il-votazzjoni wieħed mill-postijiet hawnhekk f'Birzebbuġa kif rajna kemm fil-Belt Valletta anke f'Bormla l-andament huwa wieħed kajman ħafna għalkemm irridu ngħidu li hawnhekk f'Birzebbuġa rajna ftit iktar attività minn dik li rajna il-Belt u anke ġewwa Bormla. Fil-filmat illi għadda meta konna Bormla tilkom se jiġri wara li jiġu siġillati l-kaxxi u jmorru fis-sala tal-voti fin-naxxar. Meta jaslu l-kaxxi kollha, ġifieri dan qegħdin nitkellmu fis-sigħat bikrin ta' filgħodu, imma jridu jaslu l-kaxxi kollha inkluż dik ta' għawdex jibdew jinfetħu il-voti. Kaxxa bil mal-partiti u anke dawn jibdew jitpoġġew il-voti kollha rashom l-isfel. Dan huwa proċess illi ħajsir matul il-lejl. Għada filgħodu mbagħad fid-9 jibda il-proċess tal-att tal-voti. Għalkemm din id-darba ħajkun qed tintuża b'mod elettroniku, ġifieri mhux se naraw il-garżelli bl-ismijiet tal-kandidati, però il-voti xorta ħajġu murija lid-delegati tal-partiti. Ġifieri jinqabad il-vot jitolla l fuq biex dak li jkun jista' jara jekk hemmx pereżempju xi vot dubjuż u mbagħad meta jingħaddu ammont ta' voti dawn jitpoġġew fl-iskener biex jibdew jiġu skenjati. Għalhekk il-proċess jista' jkun ukoll wieħed mexxej ftit ieħor minħabba l-fatt li m'hemmx għalfejn isir l-ewwel att u mbagħad jerġgħu jinqaraw il-voti u jsir it-tieni att, dan il-proċess isir kollu f'salt. Wara ftit ħin il-partiti mis-sampling tagħhom ikunu jistgħu jtuna anke indikazzjoni ta' riżultat, però mbagħad min tela u min ma telax inkunu nafu meta joħroġ ir-riżultat kollu finali. Il-Kummissjoni Elettorali qed bassra li dan jista' jkun tard il-ħadd filgħaxija jew inkella anke fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu. F'dan in-nofsinhar ta' filgħodu aħna ħanifqu hawnhekk Birzebbuġa, wara nofsinhar tard wara nofsinhar se nkunu qegħdin induru aktar lokalitajiet biex naraw dak il-ħin kif ikun għaddej il-proċess. Inkunu nistgħu ntukom ukoll dettalji tat-turnout għaliex fis-satej joħroġ l-ewwel turnout, inkunu nafu kemm ivvutaw nies sa dak il-ħin u ntukom aktar informazzjoni u aħbarijiet illi ġraw matul il-ġurnata.